Raġel ta' 32 sena minn Marsa Skala ma natax il-ħelsien wara li tressa il-qorti akkużat bil-possess aggravat ta' aktar minn 700 gramma droga suspettata kokaina u ġie akkużat ukoll b'ħasil ta' flus. F'appartament fejn kien hemm ir-raġel instabu 650,000 euro fi flus kontanti. Mara ta' 42 sena li tgħix il-ħamrun u li ma taħdimx ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata li kellha fil-pussess tagħha id-droga kokaina. Fil-qorti l-ispettur Alfredo Manġon qal li l-pulizija wasslet il-informazzjoni li kienet qed tiġi traffikata droga f'appartament Frutilajn. Spjega li l-pulizija bdiet tissorvelja ż-żona fejn rat il-mara ħirġa mill-appartament u ġiet arrestata. Kien hawn li sabu fuqha 3 ratas ta' droga suspettata kokaina kif ukoll 100 gramm oħra droga kokaina. Il-mara wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrija. Għal-mara der l-avukat Ismael Bsajla.